Kull darba li nġabru flimkien biex niklu u nixorbu l-ħobs u l-imbit kif kmandana sidna stess, niftakru fis-sagrifiċċju offrut minnu, vera? F'Efesin 5 naqraw hekk. Imxu fl-imħabba bħalma l-Kristu wkoll ħabkom u tali ilu nnifsu għalina offerta u sagrifiċċju l-Alla bħala aroma tfuħ. Tiftakru l-ewwel sagrifiċċji li naqraw fuqhom fl-Iskrittura, fit-Testament il-Qadim. F'Ġenesi kapitlu 4 naqraw dan. Ġara wara xi żmien li Kajjin għamel offerta mill-frott tal-art lil Mulej. U Abel ukoll offraw mill-bikri tal-merħla tiegħu u mill-grass tagħhom. U l-Mulej ħares lejn Abel, jiġifieri oġbu qed rispetta lejn Abel u l-offerta tiegħu, imma lejn Kajjin u l-offerta tiegħu ma ħares. Żewġ sagrifiċċji. Wieħed ta' Abel joġob l-Alla aroma tfuħ u aċċettabbli minnu, ieħor ta' Kajjin ma joġobx l-Alla riħa tinten u mhux aċċettabbli. Hemm żewġ sagrifiċċji, hemm żewġ tipi ta' sagrifiċċji. Dawk is-sagrifiċċji li Alla jitlobhom u jistennihom mill-bniedem u sagrifiċċji oħra li Alla la jitlobhom u lanqas iridhom mill-bniedem. Mistoqsija. Illum Alla jitlob minna xi tip ta' sagrifiċċju? Le. U iva. Le, Alla ċertu tip ta' sagrifiċċji ma jitlobhomx minna. U iva, ċertu tip ta' sagrifiċċji Alla jitlobhom minna. Lut 10, li hija kwotazzjoni ta' Salm 40, naqraw hekk. Sagrifiċċji u offerti u debħiet maqruqa u sagrifiċċji tagħna ġifieri għadnubiet la ridthom minn għandna u lanqas oġbuk. Mela, Alla assolutament ma jridniex nofrulu sagrifiċċji bħala tpattija ta' dnub. Jew biex b'xi mod jew ieħor nakkwistaw il-maħfra minn għandu. Dan mhux biss għaliex ma nistgħu nofrulu xejn sura, xejn ta' kwalità biex nakkwistaw il-maħfra minn għandu, miktar u iktar għaliex is-sagrifiċċju li offra Ġesu huwa biżżejjed, huwa tajjeb, huwa sagrifiċċju aċċettabbli minnu għal maħfra ta' dnubiet. Madankollu għadna wkoll illi Alla iva hemm sagrifiċċji li jitlobhom minna u li jistennihom minna u aħna obbligati nagħtuhom. Isemgħu l-ewwel Pietru, kapitlu 2 vers 5. Intom ukoll bħal ħaġar ħaj qed tinbnew bħala dar spiritwali biex tkunu saċerdozju qaddis. Ħalli toffru sagrifiċċji spiritwali aċċettabbli għal Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Mela x'inhuma daw is-sagrifiċċji li Alla jitlob minna illum? Lut 13 naqraw hekk. Permezz tiegħu mela ħanoffru kostantement, ġifieri il-ħin kollu, sagrifiċċju ta' tifħir l-Alla. Jiġifieri il-frott tax-xoftejn li jistqarru l-ismu u tinsewx ukoll tagħmlu l-ġid u tgħinu lil xulxin għax b'sagrifiċċji bħal dawn jitaxxa Alla. Mela, sagrifiċċji li Alla jitlob minna llum huwa l-ewwel nett dak tax-xoftejn. Kemm il-darba naqraw fis-Salmi, pereżempju. U issa tintrefa rasi fuq l-edewwa ta' madwari u jinnoffri fit-tempju tiegħu sagrifiċċji ta' ferħ, nanni u nfaħħar lil Mulej. Ukoll ħajoffrulu sagrifiċċji ta' ratti l-ħajr u jxandru l-emejjel tiegħu. Bana ferriħa. Ukoll noffrilek is-sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u nsejjaħ isem il-Mulej. L-aħwa, il-għala meta ninġabru tal-inqas darba fil-ġimgħa. Ħafna minnkom ma toffrux il-Alla is-sagrifiċċju ta' tifħir, ta' xoftejn. Meta Alla jitolbu minna, meta Alla jitolbu minnkom. Ħafna raġunijiet, forsi ngħidu anke xi skużi. Alright, għax ma nafx nitkellem, għax ma nafx nitlob. Tafu li fl-Antik Testament għalkemm Alla kien jitlob mill-poplu offerta partikolari, ħaruf bla teba, kien hemm l-offerta tal-fqar ukoll, par, gamiem, l-offerta li Marija u Ġuseppi offrew. Anke llum
m'intix kapaċi tagħmel xi talba t'4 minuti, offrilu t-talba imma tal-inqas fqira. Grazzi mulej tal-li salvajtni. Grazzi mulej tal-li tħobbni. Nadurak għax intalla qaddis. Daqshekk. Huwa dispjaċir li ħafna minna maħniex qed nofru da sagrifiċċju li Alla jitolbu minna. Imma mhux biss, ma s-sagrifiċċju tat-tifħir u tat-tilħajr, Alla wkoll jitlobna sagrifiċċju ieħor importanti. Neżortakom mela l-aħwa jgħidilna f'Rumani 12. Fġieħ il-modri jittallab ħalli tippreżentaw l-itzma tagħkom bħala sagrifiċċju ħaj qaddisu li joġob lill-Alla li hu l-qima spiritwali tagħkom. U tkunux ikkonformati ma' dinja. Iżda kunu trasformati bit-tiġdid ta' moħħkom. Ħalli tippruvaw xi nirrida Alla dak li hu tajjeb u aċċettabbli u perfett. Mela ħajtek mejxa skont ir-rida Alla, mhux skont ir-rida mhux xejra ta' dinja u s-sagrifiċċju ieħor li Alla jitlob minnek u minni llum. Mela l-aħwa, kull darba li nġabru u niftakru fis-sagrifiċċju perfett, uniku li Ġesu offra, fakkar għallilek innifsek ukoll fl-offerta li Alla jistenna minnek, dik ta' xoftejn u dik ta' ħajtek, u offrihomlu mill-aħjar li tista'.